Il-Prim Ministru Robert Abela baqa ma preżenta l-ebda soluzzjoni kif se jsolvi l-problema ta' żieda enormi tal-popolazzjoni. Anzi, għażel li jagħmel intervista qasira fuq One Radio biex jitkellem biss fuq il-Maltin li skontu qed jabbużaw. Pro min jilab din il-lob u rajna li s-settur ipprova jilab dan it-tip ta' lob hemmhekk. Kliem li kontrasta mal-politika li ħaddan stess dik ta' mudell ekonomiku ibbażat fuq il-kwantità u mhux il-kwalità. L-investew f'dan is-settur, forsi investew vettura waħda f'karozza jew tnejn, ħadtu miegħi qalu li ġieli jaqqas il-minimum wage ma naqbdu f'ċerta perjodi għaliex is-suq huwa mifquh. Abela għal jum ieħor għażel li jinjora l-problemi enormi li qed jaffaċċja l-pajjiż fosthom il-kriżi tat traffiku li qed tippersisti anke fix-xhur tas-sajf, il-kriżi tal-enerġija li qed tkompli twassal għal tuħ fil-provvista tal-elettriku kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. U fuq kollox il-kriżi tal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali fejn Edward Cicluna qed jibqa' igranfat mas-siġġu. Abela jażel li ma jagħmel xejn. Fejn saħansitra u anke qed jinjora l-fatt li pajjiżna għadu mingħajr deputat Prim Ministru.